inti r-riżultat tal-inħammes minn nies illi tkun indawra magħhom l-aktar. Dan huwa statement qawwi imma tkun aqqas tafu kemm huwa statement importanti. Immaġinaw tagħmluha pereżempju ma' 5 minn nies illi jxorbu għad-doċċ, jiklu għad-doċċ, ma jiċċaqalqux, għażżenin, għalihom li l-għada xogħol mhux importanti, u għajduli x-ċans għandkom illi intom tadottaw l-istess attitudni. Minna ħal-oħra jena tagħmluha ma' 5 minn nies illi huma jsibu bilanċ, jsibu ħin għax-xogħol, ħin għat-tfal, ħin għall-familja, ħin għall-exercise, ħin għall-ikel, ħin għall-irqat, importanti ħafna. Taħsbu illi intom ħad adottaw l-istess attitudnijiet tagħhom jew jekk impoġġielkom mod ieħor. L-iktar attitudnijiet li forsi taħsbu li ħajjejnukom. Ma liema grupp l-iktar li għandkom ċans iżviluppawhom? Mal-ewwel grupp jew mat-tieni grupp. Il-Malti jgħid tuffiha ħażina tħassar kannestru sħiħ. Aħseb wara jekk il-kannestru jkoll diġà kollu mħassar jekk nistgħu ngħidu hekk kif inti tista' tibqa' tajba. U tajba fis-sens li qed nitkellmu aħna affarijiet għal saħħtek, affarijiet għad-dera tiegħek, affarijiet għas-suċċess tiegħek għax kollox huwa linkjat, ħaġa ġib l-oħra. Għażel in-nies li tkun magħhom, għażilhom bil-għaqal, għażilhom sew, għax id-deċiżjoni fidejk wara kollox fejn tasal, niltaqgħu.